L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom dawn preżenti bil dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, kemm dawk qrib tagħna fil-gżejjer tagħna u kemm dawk li huma ħafna il-bogħod minnha. Il-ġurnata tajba fl-isem tal-Missieħ u tal-Iben u tal-Ispirtu u s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li twilet għalina f'Betlehem l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Inġbarna hawnhekk dan is-santwarju ta' Marija biex jiena u intom flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija. Biex inkunu denji bikun jistħoqilna ngħidulu mulej għenna u waħfrilna. In-naħa tiegħi semnu fil-qudisa għall-erwieħ tal-familji, żammit u borċ. U biex inkun nistgħu nagħmlu din l-opera tajba nitolbu l-mulej jagħtina l-qawwa li nindmu minn nuqqasijiet minn tagħna. Inti triq li twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti l-ħajja dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenq għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tagħti id-dawl lill-ġinus kollha. Rodd lill-poplu tiegħek ilena tas-sliema għal dejjem u xerred fi qlubna dak id-dawl sabiħ li bih imlejt il-missirijietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżies, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu il xulxin hu jammar fina u imħabbtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u fina, għax tagħna sem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna għarrafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu imħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba issir sħiħa fina meta aħna inqawwu qalbna għal jum il-ħaq. Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba ma hemmx biża'. L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' il-barra. Għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastig. Min jibża' għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Lilek iqimu il-ġnus kollha ta' mulej. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan, biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej.
Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Glorja lilek, o Kristu, imxandar fost il-pagani. Glorja lilek, o Kristu, emnut fid-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li l-5,000 raġel kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġal id-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru x-xagħat l-ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li sellmilhom u ħallihom tala fuq il-għolja biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija, id-dgħajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif rawhom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-rieħ għal wiċċhom għal xi raba sara tal-lejl, mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. Huma rawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-kol tbeżżew kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom. Għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Imbattal ħdejhom fid-dgħajsa u r-rieħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għax il-miraklu tal-ħobs ma kienux fehmuh imma moħħhom kien magħluq. Din hi l-kelma tal-mulej. Ġesu, ħut il-eżista, Ġesu. Ippritka u għallim bil-kelma u għallim bil-mirakli. Imma għallim ukoll bl-eżempju tiegħu. Bl-eżempju tiegħu. Bil-Malti għandna proverbju jgħid il-kelma tqanqal u l-eżempju x'jagħmel ikaxkar. Mela Ġesu għallimna bil-kelma tiegħu, kelma setana, kelma tal-liben ta' Alla, mhix ċajta. Għallimna bil-mirakli, jamminu biex saħansitra jisemgħu minnu, jamminu. Imma għallimna wkoll bl-eżempju tiegħu. U ħan nagħmel riflessjoni waħda fuq l-eżempju ta' Ġesu li jitlob it-talb. Mena. L-ewwel paragraf. Il-bieraħ rajna meta tema il-folla ta' 5,000 ruħ u xebew. Issa x'ġara? Id-dixxipli qallhom aqsmu għan-naħa l-oħra. Selmilhom, għallhom xalom, xalom laħem, xalom. U tela fuq il-għoljiet biex jitlob waħdu
Smajtuha l-ewwel bomba dan Ġesu. Id-dixxipli bagħathom qasmu l-baħar tal-Galilija, ilma ħelu dan, ilma ħelu, fejn kienu jistadu. U tala fuq il-għoljiet waħdu fiskiet biex jitlob waħda. Dan matul il-ġurnata. Issa, it-tieni taqsima. X'ħin sar fil-għaxija? Sar fil-għaxija. Id-dajsa, jiġifieri l-apostli, kienu għadhom f'nofs il-baħar. Jitħabtu, jaqtfu. Għax ir-rieħ kien kontrihom. Għal xir-raba sara ta' matul il-lejl jitfaċċa qudiemu, mela dawn l-imberkien apostli sajjieda tas-sena għamlu nofs ġurnata u l-lejl jistadu. L-lejl font, ħanidikom għaliex, għax ara x'jgħid. Jgħid ir-raba sara tal-lejl. Xi tfisser dik ir-raba sara? X'ħejn? Nafu x'ħejn? Ejwa nafu x'ħejn. Nafu, preċiż nafu. Ir-Rumani l-ewwel nett Marko kiteb il-Nesta Ruma. Jew inkella mhux Lutz go. Ir-Rumani kienu jaqsmu l-ġurnata u l-lejl, ħanejdu l-lejl, fit-12 sija, mis-6 ta' filgħaxija sa' 6 ta' filgħodu. 12 sija mistrieħ. U dawn it-12 sija kienu jaqsmuhom fi 3 sigħat. Mis-6 sa' 9 dejjem filgħaxija. Jgħidula sejra. Mid-9 sa' nofs il-lejl, it-tieni taqsima. Mezzanotte. It-tielet taqsima minn nofs il-lejl sa' 3 jgħidula il-kantu del gallo, xejn kanti s-serduk, u mit-3 sa' 6, ir-raba taqsima. Smajtuhom? Mis-6 ta' filgħaxija sa' 9, mid-9 sa' nofs il-lejl, minn nofs il-lejl sa' 3, it-tielet taqsima, u r-raba taqsima jew ir-raba sara mit-3 sa' 6 ta' filgħodu. Issa ħuti Ġesu ara xejn. Għal xir-raba sara tal-lejl, ir-raba taqsima, mela din il-ġraja ġrat bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu. Fid-dlam ir-raba sara bella jimxi fuq il-baħar u qorob lejn id-dajsa u marawh u ħasbu dan minnu fantażma. U bdew jgħidu. Għax beżew. U Ġesu ħutilez dik il-ħlewwa tiegħu, Ġesu. Ġesu minn għandu l-Ġesu miegħu ma jonqsu xejn fil-ħajja. Number 1. Għamlu l-qalb. Għamlu kmanda għajn. Għamlu l-qalb, bil-forza, għamlu l-qalb, xintom tibżew, bħanan, għamlu l-qalb. It-tieni, jiena u t-tielet tibżew xejn. Imbagħad tal-aħdejhom u r-rieħ waqaf. Din hi t-tagħlima ħutilez ħan nikkonkludi. Min għandu miegħu f'ħajtu lil Ġesu, għavura jkun hemm il-maltemp, imma tissuperaħ, tirbħu bil-mod, dbaqati xi ftit, imma għandek miegħek il-Ġesu, tirbħu. X'kien Ġesu tela magħhom, ir-rieħ waqaf. Min m'għandux miegħu il-Ġesu, allura għandu l-materjaliżmu sfrenat tad-dinja, iktar ma għandek iktar trid,
u ktar trid taħdem u għaddiju l-ħadd u għaddiju l-ġrani tal-festi. U għaddiju l-familja. Twarrab il-Ġesu, allura kollox jaqtalek qalbek, kollox jaqtalek qalbek. Jifnejk, għax inti qiegħed waħdek. Mentri jekk għandek il-Ġesu miegħek, hemm int u għandek il-Ġesu. Din it-tagħlima tal-Evanġelu, Ġesu tela fuq id-dajsa, ir-riħ waqaf, u huma indunaw min kien Ġesu. Mela nżommu magħna ħut il-eżies fil-ħajja tagħna, fil-kumpanija tagħna lil Ġesu. Bil-wifqa. Ħut jeżis il-mulej Ġesu der fostna biex iqawwilna qalbna, ngħidu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Biex isseħħ laqda fost l-insara li jistqarru li Ġesu u l-mulej nitolbu. Biex il-bnedmin kollha jagħmlu l-qalb fi Kristu li jeħles lill-bniedem mill-biża' u mis-suspett nitolbu. Uri lilna mulej biex ir-reliġjużi jiskopru id-dimensjoni kontemplattiva tal-vokazzjoni tagħhom u jidhru li huma bnedmin ta' talb nitolbu. Għad il-mislieħ dejjem il-benefattur dan il-santwarju u dawk li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa nitolbu. Qaddisa Marija Umm Alla. Issa itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixra lill-kobor tiegħek u li jinħossu ruħna mgħaqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-tronu u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Qaddis. Ismewwitu Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem bud-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajhi bagħtih għall-ħobs, radd il-ħaj, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' radd il-ħaj ta' lid-dixxipli u qal: ħudu wixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa li 14 Nisqof Anton il-Ministri tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin il-familji Żammit u Borġ, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Kif is-sema hekk da fl-art, ħobż ta' kuljum. Bħalma naf. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni jagħtina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jekk l-apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi la tħarex lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figri tal-Knisja tiegħek għatija slim u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dejjem. Ħaruf ta' Alla. Dan hu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen jien aħna dalgħodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din il-laqa li għamilna flimkien u nitalmu mill-eżempju ta' Ġesu sabiex fost it-taħbit tal-ħajja nsibu anke ħin għat-talb. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu, mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna fit-tiba tiegħek jieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u iħarriskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dej morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.